taqla jfittxu il-mistriħ, raġ ta' tama li ta' filuġieħ. F'talf irdum resqin bla jindunaw, x'seta kien dak li wasal sar. Celesti għal-miskin Sriet li b'semmom ħasru it-tewtri, għada dija sfida lil-ħalli. Bidmuħ tennit ħamima bajda imniktab dan il-lem, x'ankiku nsib xi ħadd fid-dinja li ħobb jew jafihem. Għalfejn imħabba spiċċat sfumat fix-xejn. Qalbi ħamima bajda li tajret malih, għazmit li qalbi bħal tarbija mifnija mill-ġid. Bidmuħ tennit ħamima bajda imniktab dan il-lem, x'tad kieku nsib xi ħadd fid-dinja li ħobb jew jafihem. Signori Pamela! Miguel Borello!